Kif it-tnejn kompla l-ġuri dwar il-każ tal-imprenditur Hugo Chetcuti, id-difiża ta' Bojan Ċmelik immexxija mill-avukat Simon Mikallef Staffraċ argumentat li l-mewt ta' Hugo Chetcuti kienet parzjalment it-tort tat-tobba li jitrattaw ħal-feriti li ġarrab permezz ta' daqqiet ta' sikkina kkawżati mill-klijent tiegħu. L-avukat Mikallef Staffraċ saħaq li Ċmelik m'għandux jinstab ħati għall-omiċidju volontarju. Dan għaliex Hugo Chetcuti miet b'infezzjoni fid-demm u għalhekk jeżisti element ta' responsabilità fuq il-professjonisti mediċi. L-avukat Simon Mikallef Staffraċ qal li l-klijent tiegħu jinsab mixli b'omiċidju volontarju li ġar sikkina u li rreżista l-arrest. Huwa sostna li l-aħħar żewġ akkużi huma ċari u pruvati iżda mhux l-istess l-ewwel akkuża. U għazit jgħid li fattur ieħor huwa dak li seħħ fl-isptar fejn allega li sar żball meta t-tobba operaw lil Chetcuti u m'għandunawx bit-tielet tiċrita u t-tieni żball kien meta damu ma operawh mill-ġdid. L-avukat Mikallef Staffraċ staqsa għalhekk jekk il-mewt ta' Chetcuti kienx riżultat inevitabbli tad-daqqa ta' sikkina li qala mill-akkużat u jekk li għandu xikun mixli b'reat inqas serju bħalma huma feriti gravi fil-ġisem li waslu għal-mewt. Madankollu l-prosekuzzjoni taħsiba mod ieħor. Fil-fatt l-avukat Kevin Valletta f'isem il-prosekuzzjoni saħaq li Bojan Ċmelik huwa ħati ta' omiċidju intenzjonat u għall-prosekuzzjoni Hugo Chetcuti miet kaġun tal-feriti li ġew ikkawżati mid-daqqiet ta' sikkina. Valletta ribatta lura l-argument tad-difiża u saħaq li diversi fatturi indikaw intenzjoni li joqtlu jew ipoġġu l-ħajja tal-vidma fil-periglu manifest aktar milli sempliċiment li jikkawżaw ħsara gravi fuq Chetcuti. Huwa kompla jgħid li Ċmelik ta' daqqiet ta' sikkina lil Hugo Chetcuti mhux darba imma darbtejn u għalhekk Ċmelik kien ifforma l-intenzjoni tiegħu minn qabel. Kevin Valletta sostna li anke jekk il-mewt ma kienx mixtieqa huwa xorta aġixxa b'mod imprudenti u indifferenti dwar jekk Hugo Chetcuti mitx jew le.